Fl-isem tal-Missier u tal-Iben u tal-Ispirtu Santu, il-grazzja ta' Siedna Ġesu Kristu l-imħabba Alla u l-għaqda fl-Ispirtu Santu tkun magħkom il-koll. Llum nagħmlu t-tifkira ta' San Piju minn Pietrelcina. Noffru il-Quddisa għal Pawla, Leli u Leli Polidano, Karmnu Galja u Ġuzi Polidano. Ħuti jew narfu ħtijietna biex titħejjew kif ixraq ħalli niċċelebraw dawn il-misteri qadisa. Int li sirt bniedem bħalna biex issalvana mulej ħniena. Int li tajt ħajtek għalina fuq is-salib Kristu ħniena. Int li rġajt ftaħtilna il-bieb tas-sema mulej ħniena. Ħenna għalina Alla li jista' kollox jaħfrenna d-dubietna u jwassalna l-ħajja ta' dejjem. Nitolbu. U Alla ta' dejjem li tista' kollox bi grazzja waħdanija, inti tajt lis-saċerdot San Piju minn Pietrelcina li jieħu sehem fis-salib ta' ibnek u permezz tal-ministeru tiegħu inti ġeddidt l-ġubijiet tal-ħniena tiegħek. Għati lilna għat-talb tiegħu li nkunu l-ħin kollu maqudin mal-passjoni ta' Kristu biex naslu fil-ferħ tal-glorja tal-qawmien mill-imwiet. Bibnek Ġesu Kristu Siedna li huwa Alla u li miegħek jgħix jisaltan flimkien mal-Ispirtu Santu għal dejjem ta' dejjem. Qari mill-ktieb ta' Kohelet. Offruha tal-fruwat jgħid Kohelet, offruha tal-fruwat, kollox fruwa. Xiqlieh għandu l-bniedem it-taħbit tiegħu kollu li jġarrab taħt ix-xemx. Ġenerazzjoni tmur u oħra tiġi, imma l-art tibqa' għal dejjem. Ix-xemx titla, ix-xemx tinżel u taġġel lejn imnejn titla. Jonfoħ ir-riħ lejn nofsinhar u lejn it-tramuntana jdur u jerġa' lura lejn it-tidwir tiegħu. Ix-xmajjar kollha lejn il-baħar jiġru, iżda ma jimtaliex il-baħar bihom. Mnejn ikunu bdew il-mixja tagħhom l-hemmhekk ix-xmajjar jerġgħu imorru. Kollox fih it-taħbit tiegħu u dan il-bniedem ma jasarx li jfissru. L-għajn ma tixbax tara u ma timtelaqat bis-smieħ il-widna. Dak li ġa sar u dak li għad isir, li ġara huwa dak li għad jiġri. Xejn ġdid m'hemm taħt ix-xemx. Hemm xi ħaġa li fuqha tista' tgħid ara din ħaġa ġdida. Le, din diġà kienet fi żminijiet qabilna. La dak li sar qabilna ma niftakru, lanqas niftakru dak li jsir warajna. Il-kelma tal-mulej. Mulej, int kont għalina kenn minn nisel għal nisel. Mulej, int kont għalina kenn minn nisel għal nisel. Int traġġa l-bnedmin lejn it-trapp u tgħidilhom, erġgħu lura intom bnedmin. 1000 sena huma għalik bħal jum tal-bieraħ li għadda jew bħal sara tal-lejl. Mulej, int kont għalina kenn minn nisel għal nisel. Int taħsadhom u jsiru bħal ħolma, huma bħal ħaxix li jinbet fil-ħodu. Fil-ħodu jwarrad u jħaddar, fil-għaxija jidbiel u jinxef. Mulej, int kont għalina kenn minn nisel għal nisel. Għallimna noddu jiem ħajjitna sabiex aħna nimxu bil-għaqal. Dur lejna mulej kemm seddum, hen għal qaddejja tiegħek. Mulej, int kont għalina kenn minn nisel għal nisel. Imlina kmieni bit-tieba tiegħek biex nifirħu u nitennew ħajjitna kollha. Ħadkun fuqna l-grazzja ta' Alla Siedna, wettqilna int ix-xogħol ta' jdejna, wetta iva xogħol idejna. Mulej, int kont għalina kenn minn nisel għal nisel. Alleluja, alleluja, alleluja. Jiena u it-triq
il-verità u l-ħajja jgħid il-Mulej. Ħadd ma jmur għand il-Missier jekk mhux permezz tiegħi. Alleluja. Il-Mulej magħkom. Qari mill-Evanġelju skont San Luqa. F'dak iż-żmien dawn il-ġrajja kollha waslu f'widnejn Erodi it-tetrarka u beda jitħasseb. Għaliex xi wħud kienu qegħdin jgħidu li Ġwanni qam mill-imwiet, waqt li oħrajn qalu li der Elija u oħrajn li qam wieħed mill-profeti tal-imoddi. Iżda Erodi qal lil Ġwanni qtajtlu rasu. Mela minnu dan li fuqu qiegħed nisma' dan kollu. U beda jfittex li jarah. Il-kelma tal-Mulej. Il-kapitlu 9 ta' San Luqa jibda b'Ġesu li jibgħat id-dixxipli ixandru s-saltna ta' Alla. U kif naqraw din is-saltna ta' Alla li mhijiex sempliċement teorija tagħlim, imma hija l-ħajja. Allura ix-xandir tas-saltna ta' Alla huwa msieħeb mas-sinjali, sewa l-morda li jfiequ, eċċetera. Is-sinjali tax-xandir tal-Vanġelu. Għaliex meta s-saltna ta' Alla tmiss man-nies, in-nies ifiqu, in-nies jinbidlu, in-nies jikkonvertu, in-nies joħorġu miċ-ċirku tal-mewt li kienu fih. Allura il-fama ta' dawn l-affarijiet tibda tixteret u jisma' ukoll Erodi. Erodi ukoll jixtieq li jara xi ħaġa. Imma Erodi huwa l-bniedem ta' qalb ibsa. Li jixtieq jara xi ħaġa, jixtieq jara lil Ġesu, mhux għax jixtieq jemmen fih, mhux għax jaħseb li għandu bżonn nifieq, mhux għax jaħseb li għandu bżonn jikkonverti. Imma kif jgħidilna San Luqa iktar tard fil-Vanġelu, fir-rakkont tal-Passjoni, huwa kien qiegħed jittama li jara min għandu xi miraklu. Sewa, kif nafu San Luqa jirrakkontanna illi Pilatu bat lil Ġesu għand Erodi u jgħidilna Erodi ferraħ ħafna b'din il-biċċa xogħol għaliex kien qiegħed jistenna li Ġesu jagħmel xi miraklu, xi spettaklu, xi ħaġa ta' barra minn hawn. Ma Erodi baqa' diżappuntat għaliex Ġesu laqqas biss jgħidlu kelma waħda. Allura araw ħuti li fil-waqt li s-saltna ta' Alla li ċkejknin l-lum li tmissilhom il-qalb tagħhom u turihom l-ġubijiet ta' Alla, imma il-bniedem superf, il-bniedem gburi, din is-saltna ta' Alla hija moħbija għalih. Erodi huwa qalbu ibsa, superf, u kif tgħid l-Iskrittura, Alla jieqaf jiqfilhom lil-kburin. L-Iskrittura tgħid ukoll kelma oħra tremenda. Tgħid li l-bniedem ta' qalbu jibsa, Alla iktar webbislu il-qalb tiegħu biex la jisma' u lanqas jara. Dan huwa misteru. Mija miktuba fl-Iskrittura. U hija twissija għalina, hija twissija għalina. Biex quddiem il-kelma ta' Alla, quddiem is-saltna ta' Alla ma websux qalbna, ma nħalluha tidħol fil-ħajja tagħna bl-umiltà, bl-umiltà, mingħajr ma nippretendu xejn, mingħajr ma nippretendu li Alla ikun is-seftur tagħna, mingħajr ma nippretendu li Alla jagħmel xi ħaġa biex jiena nemmen kif għamel Erodi. Le, ma bl-umiltà, qalb ċkejkna kif kienet il-Madonna.
ruħ itfaħħar il-kobor tal-mulej għax ħares lejn iċ-ċokon tal-qadejja tiegħu. Alla jħares lejn dawk li huma xkejknin, lejn dawk li huma umli u jimlihom bil-grazza tiegħu. Filwaqt li Lonja jibgħathom il-barra b'xejn. Lonja, min huma Lonja? Lonja dawk li jaħsbu li jistgħu jaħsbu għal rashom, dawk li biżżejjed il-ħila tiegħi, biżżejjed il-kapaċità tiegħi, biżżejjed l-intelligenza tiegħi. Dawk imorru l-barra b'xejn, mingħand Alla ma jieħdu xejn. Għax il-qalb tagħhom hija diġà mimlija bil-gburja tagħhom infushom. Ejjew nitolbu lill-mulej biex inkunu ċkejknin. Illum qed nagħmlu il-festa ta' San Piju ta' Pietrelcina, San Piju tal-Pjagi, anki dan il-kapuċċin sempliċi minn raħal li qatt ma sema bih fin-naħa t'isfel tal-Italja, bniedem umli, bniedem moħbi, imma bniedem ta' spiritwalità kbira, bniedem ta' intimità profonda ma' Ġesu Kristu. Li tant mess u għadu jmiss anki sal-lum, anki f'mewtu, anki wara mewtu għadu jmiss tant lub. Għaliex Patri Piju kien dan il-bniedem mhux hekk illi fl-umiltà tiegħu quddiem l-opra ta' Alla huwa kien disponibbli biex iħalli l-mulej jagħmel minnu strument tal-grazza tiegħu. Jew nitolbu lill-mulej biex jagħtina qalbhom li ħalli aħna wkoll ma nitkabbrux quddiem il-mulej, ma nippretendux li aħna xi ħaġa li nistgħu nsalvaw lilna nfusna, li għandna xi merti quddiem Alla li xemm minn dan, imma b'qalbhom li jinħallu lill-mulej jmiss mal-ħajja tagħna. U tiegħu bil-fidi nresqu talb tagħna quddiem il-mulej. Birek mulej il-Knisja tiegħek u qaddisha b'saċerdoti qaddisa li bħal San Piju ixandru l-Evanġelju bil-kelma u bl-eżempju tagħhom. Nitolbuk mulej għall-ġnus kollha biex fosthom isaltnu l-paċi u l-ġustizzja. Nitolbuk mulej għall-morda tagħna li tant kienu għall-qalb San Piju biex inti mulej tagħtihom li jsieħbu id-dbatijiet tagħhom mas-salib ta' Kristu. Nitolbuk mulej għal dawk li huma mbedin għal mitimbin, għal dawk li huma skjavi ta' xi dnub ta' xi vizzju, biex inti mulej bil-qawwa tiegħek tqaċċad il-ktajjen li qed iżommuhom marbuta u tagħtihom il-ħelsien ta' wliedek. Nitolbuk mulej għal ħbiebna u qrabatna li talbuna biex niftakru fihom fit-talb tagħna biex inti tagħtihom skont m'għandhom bżonn fir-ruħ u fil-ġisem. Nitolbuk mulej għal mejtin tagħna kollha, għal dawk li għalihom qegħdin noffru dan is-sagrifiċċju tal-qudiesa biex inti mulej tilqaħħom fil-għena ta' dejjem. Mulej missier qaddis ilqa' dan it-talb li aħna qegħdin nimpoġġu quddiemek illum u fil-ħniena tiegħek għatina l-konverżjoni vera tal-qalb biex naslu li jkollna għajnejn li jaraw l-ġubijiet tiegħek li ma jidhrux quddiem id-dinja. Dan nitolbuh bi Kristu Siedna. Imbierek int mulej Alla tal-ħolqien kollu, għax fit-jubitek tajtna il-ħobs li qegħdin nofrulek frott tal-art xogħol il-bniedem li minnu jsir għalina l-ħobs tal-ħajja. Imbierek int mulej Alla tal-ħolqien kollu, għax fit-jubitek tajtna l-imbit li qegħdin nofrulek frott tad-dilja u xogħol il-bniedem li minnu jsir għalina x-xorb tar-ruħ.
jitolbu ħuti biex is-sakrifiċċju tiegħi u tagħkom ikun joġob lill-Alla il-Missier li jista' kollox. U Alla li tista' kollox ilqa l-offerta li qegħdin nagħmlu lill-kobor tiegħek fit-tifkira tal-Qassis San Piju. Fiċ-ċokontana nitolbuk biex din l-offerta li hija xhieda tal-glorja u s-seta tiegħek tagħtina l-frott tal-fidwa bi Kristu Sidna. Il-mulej magħkom. Nerfgħu qlubna il fuq. Nisuħħajr lill-mulej Alla tagħna. Sewwa u xieraq tas-sew mulej missier qaddis. Alla ta' dejjem li tista' kollox tajjeb u taġita s-salvazzjoni tagħna li dejjem u kull imkien inroddulek ħajr bi Kristu Sidna. Għax biex timla bil-ferħ il-Knisja tiegħek fit-tifkira ta' San Piju ta' Pietrelcina, inti tqawwija bl-eżempju tal-ħajja tajba tiegħu. Issaħħaħha fil-għerf bit-tagħlim li hu xandar u tilqa' talb li jagħmillek għall-ħarsien tagħha. Għalhekk flimkien mal-anġli u mal-qaddisin kollha ntennulek l-innu ta' tifkir u ngħidu bla eda. Qaddis, qaddis, qaddis. Mulej Alla tal-isel ġdid. Is-smawiet u l-art mimlija bil-glorja tiegħek. Osanna fil-għoli tas-smawiet. Imbierek minn ġej fis-sem il-mulej. Osanna fil-għoli tas-smawiet. Qaddis tas-sew int mulej, inti l-għajn ta' kull qtusija. Qaddes għalhekk nitolbuk dawn l-offerti bil-barka tal-Ispirtu tiegħek biex isiru għalina l-ġisem u d-demm ta' Sidna Ġesu Kristu li meta kien se jingħata biex minn rajħ ħibati ħajl ħobs radd il-ħajr qasam tal-iddixxipli tiegħu qal ħudu u kulu l-kol minn dan għax dan huwa ġismi li jingħata għalikom. Ekk ukoll wara l-ikla ħal-kalċi reġa' radd il-ħajr tal-iddixxipli tiegħu qal ħudu u jxorbu minnu l-koll għax dan huwa l-kalċi ta' demmi tal-patt il-ġdid li jibqa' għal dejjem. Id-demm li jixxerred għalikom u għall-bnedmin kollha għal maħfra ta' dnubiet. Għamlu dan b'tifkira tiegħi. Dan hu l-misteru tal-fidi. Għalhekk aħna nagħmlu dan b'tifkira tal-mewt u l-qawmien ta' Sidna Ġesu Kristu, nofrulek mulej il-ħobs tal-ħajja u l-kalġi tas-salvazzjoni u nroddulek ħajra xogħbok tilqana hawn quddiemek biex naqduk. U miċ-ċokontana nitolbu lill-Ispirtu Santu jaqgħadna f'ġisem wieħed l-inna li nieħdu sem il-ġisem u d-demm ta' Kristu. Ftakar mulej fil-Knisja tiegħek mxarra mad-dinja kollha u taqaf l-imħabba flimkien mal-Papa Franġisku mal-isqof tagħna Anton u mal-Ministri tiegħek kollha. Ftakar ukoll fħutna li raqdu bit-tama tal-qawmien. Ftakar fil-mejtin kollha. Daħħalhom quddiemek fid-dawl tas-seħħ tiegħek. Ħenna lina l-koll nitolbuk għat lilna wkoll il-wirt tal-ħajja ta' dejjem flimkien mal-Verġni Mqaddsa Alla Marija, ma' żewġha San Ġusepp, mal-Apostli u mal-Qaddisin kollha li għexu fil-ħbiberija tiegħek sa mill-bidu tad-dinja. Għamel li magħhom infaħruk u nsebħuk f'Ġesu Kristu Ibnek. Bi Kristu, ma' Kristu u fi Kristu jingħata lilek Alla Missier li tista' kollox flimkien mal-Ispirtu Santu kull ġieħ u kull glorja għal dejjem ta' dejjem.
mdawlin bit-tagħlim tal-Evanġelju, ejjew nitolbu kif għallimna l-mulej innifsu u ngħidu missierna li inti fis-smawiet jitqaddes ismek, tiġi saltnatek, ikun li trid int kif fis-sema hekk fl-ard. Ħobżna ta' kuljum għatina llum, aħfrilna d-dubietna bħalma aħna naħfru lil min ħati għalina u la daħalniex f'tiġrid iżda ħlisna mid-deni. Ħlisna nitolbuk mulej minn kull deni. Għatina fit-tieba u fil-ħniena tiegħek il-paċi fi żmienna biex inkunu ħielsa dejjem fid-dnub u mħarsa minn kull inkwiet. Aħna nistennew u nittamaw ilejna u l-wiġġja u s-Salvatur tagħna Ġesu Kristu. Mulej Ġesu Kristu li qed l-apostli tiegħek nħallilkom is-slim nagħtikom is-slim tiegħek. La tħares lejn dubietna, tħares lejn il-fidi tal-Knisja tiegħek. Għatija slim u laqda li inti trid fiha. Trid tgħix fis-saltana għal dejjem ta' dejjem. Il-paċi tal-mulej tkun dejjem magħkom. Għatu il-paċi lil xulxin. Ħaruf tal-la. Danu l-ħaruf talla, danu li jneħħi d-dubiet tad-dinja. Ħen jindawk l-huma mistiedna l-ikla tal-ħaruf. Mulej nissaq biex titwal saqaf jgħid. Iżda qed kelma waħda, ruħi tkun fik. Ġisem. If you are
nitolbu. Bis-saħħa ta' din it-qarbina mqazza, għamel u Alla li tista' kollox li nimxu dejjem fuq l-eżempji ta' San Pio minn Pietrelcina biex bla jeda nagħtuk ġieħ minn qalbna u ma nejjew qatt naħdmu bl-imħabba għal ġid ta' kulħadd bi Kristu Sietna. Il-mulej magħkom u jberikkom Alla li jista' kollox, il-Missieru l-Iben u l-Ispiritu Santu. Morru fil-paċi ta' Kristu.